Mela, nistennew sakemm jidħlu dawk li rreġistraw għal dan il-webinar. Bonġu Sinjuri, jiena Mario Cassar, niltaqakom għal dan il-webinar ta' Gemma li ħajitratta Digital Finance u il-nies anzjani. Il-mistoqsija hija b'din l-iżviluppi fil-finanzi mod digitali u x'qed ikollna li l-anzjani jibqgħu lura f'dan ir-rigward. Niġbrilkom l-attenzjoni illi dan il-webinar jgħat jiġi rekordjat u tkunu tistgħu wkoll tarawh meta jiġi uploaded fuq il-website ta' Gemma. Miegħi illum għal dan il-webinar għandi lil Dr. Mary Verla, Commissioner for Older Persons. Dr. Verla ġejja wkoll mill-qasam mediku, forsi ħafna jafuha fil-prassi tagħha bħala tabiba. Għandna lil Cynthia Formosa, Manager Flective Aging and Community Care. Sur Victor Karaki, il-President tal-General Workers Union li se joffri l-perspettiva tiegħu l-aspett tal-pensjonanti u l-Sur Carol Tabarretta, Secretary General tal-Malta Bankers Association. Se nibdew billi naraw naqra x'nifhmu b'dan it-topic, x'ifisser Digital Finance u hawnhekk hija pjuttost sempliċi. Jiġifieri Digital Finance huwa il-provvediment ta' servizzi finanzjarji b'mod diġitali, jista' jkun bil-mobile, bil-laptop, cards ukoll jaqgħu taħt dan is-settur u allura hawnhekk wieħed qiegħed jara fejn il-teknoloġija qed tiġi applikata biex servizzi finanzjarji ikunu fidejn il-konsumatur biex jinqeda b'mod aħjar. U naħseb li ħafna minna wkoll missu ma' dawn is-servizzi, sew jekk għandna banking 24/7, sew jkollu ħafna għandhom il-cards, etc. U hemm ovvjament ħafna vantaġġi dan, jiġifieri tista' tgħid anki li ju kif se naraw iktar il-qudiem u il-World Bank jippromovu illi Digital Finance jinfirex sew, anki speċjalment f'ċerta pajjiżi fejn biex tiftaħ bank account huwa diffiċli, però hemm aċċess kbir, hemm aċċess tajjeb għal mobile telefoni allura u dawn is-servizzi jistgħu jsiru available lill-popolazzjoni b'mod effiċjenti u effettiv. U hawnhekk qegħdin naraw diversi vantaġġi ta' dan l-iżvilupp. Ħadnihom dawn il-vantaġġi minn paper illi kienet ippubblikata fil-Borza Istanbul Review. U ovvjament bla dubju aħna maħniex qegħdin ngħidu illi dan mhuwiex żvilupp tajjeb u dan mhuwiex żvilupp li għandu jiġi segwit. Il-punt tagħna hawnhekk se jkun b'dan l-iżvilupp dawk l-anzjani illi forsi m'għandhomx aċċess għal dawn is-servizzi qed jibqgħu lura. U bħalma hemm ovvjament il-vantaġġi hemm ukoll l-iżvantaġġi. Jiġifieri jekk inti m'għandekx mobile, jekk inti m'għandekx laptop, jekk inti m'għandekx internet connection, mela allura m'għandekx aċċess għal dawn is-servizzi. Jekk inti tisforza għal dak li jkun biex jimxi f'dan il-pass, jaf ma jkunx lest illi jadotta dawn il-prassi. Jekk inti għandek ukoll ċerta fees li trid tħallas
biex ikollok aċċess għal dawn il-servizzi għal dawn il-pjattaformi, ovvjament dan ħajkollu impatt fuq min ma tantx jista' jagħmel dan kollu. Sa hawnhekk ħadna xi riċerka illi kien għamel il-Bank Ċentrali. Din ir-riċerka saret fit-2018 u wieħed jara hawnhekk il-payment channels by age group. U li wieħed jista' jinnota illi għal dawk li tal-età ta' iktar minn 55 sena, mobile payments hawnhekk huma verament baxxi. Jisu xi 5%. Online payments huma naqra ħjar imma xorta għadhom bit-30%. U internet banking hawnhekk huwa 40%. Jiġifieri hawnhekk għandek sitwazzjoni fejn nies tal-fuq minn 55 sena, 60% ta' nies il-fuq minn 55 sena ma jużawx internet banking għal xi raġuni oħra. U dik ir-raġuni tista' tkun diversa. Għax kif rajna forsi m'għandhomx internet, forsi jibżgħu minnha, forsi mhumiex komdi mat-teknoloġija. Hemm ħafna u ħafna raġunijiet. Min-naħa l-oħra, checkbook intuża minn 60%, debit card tintuża minn 80% u credit card ftit inqas minn 55%. Direct debit mbagħad jinżel għal xi 30%. Jiġifieri hawnhekk qegħdin naraw biċ-ċar illi dawk li għandhom iktar minn 55 sena huma biex ngħidlek jużaw dawn il-digital financial services l-iktar biex ngħidlek reċenti mod inqas frekwenti. U hawnhekk irrid nagħmel ukoll parentesi għax hawnhekk għandna age group 55 plus illi huwa wiesa' ħafna. Barra ġeneralment meta nibdew nitkellmu fuq older persons nibdew minn 65 plus. Barra meta jiġu fuq digital finances anki jagħmlu distinzjoni jaqsmu dak il-population segment fetajiet ikbar. Jiġifieri pereżempju minn 85 plus jew minn 75 plus. Il-għala. Għax it-teknoloġija tant qed tavvanza b'mod maġġel illi anki jien illum għandi 60 sena, ċerta affarijiet illi drajt bihom ili 20-25 sena naħdem fuq l-internet u dana kollu, xorta waħda insibhom li huma diffiċli biex tikkonċepix. Per eżempju, cryptocurrencies. Jiena għandi naqra ta' diffikultà biex nifhem eżattament il-cryptocurrency kif inhi. Aħseb wara jekk xi ħadd jipprova jiġbidni biex ninvesti fil-cryptocurrency. U dan huwa xi ħaġa li rridu naħseb jiena nżommu f'moħħna. Illi meta aħna nitkellmu fuq nies ta' età matura, anki f'dik il-kategorija hemm segments li huma iktar effettwati minn oħrajn. Hawnhekk qegħdin inħarsu lejn table oħra, usage of payment instruments, channel by age group. Jiġifieri jekk narħarsu lejn il-cash hawnhekk, dawk li għandhom iktar minn 55 sena, għandek 75% għadhom jużaw il-cash. Dan huwa għal perjodu jiġifieri għal qudiem, jiġifieri qegħdin ngħixuh bħalissa. Ir-riċerka kienet saret fil-2018 u dawn kienu qegħdin jaraw l-intenzjoni ta' x'ħajużaw in-nies biex iħallsu għal 5 snin li ġejjin. U 75% ta' dawk illi għandhom il-fuq minn 55 sena semmew il-cash. Il-għala qed nagħmlu qed niġbed nagħmel din l-enfasi u niġbed din l-attenzjoni. Minħabba l-fatt li ċerta soċjetajiet ħanajtek, nieħdu Sweden, kien hemm move qawwija biex jeliminaw il-cash. U dawn waslu biex il-cash, l-użu tal-cash naqas ħafna. Cash in circulation naqas ħafna. Però li qed jiġri issa u illi qed ikun hemm
biex ngħidlek pushback, speċjalment minn dawk li għandhom età avvanzata, għax qegħdin isibu illi ma jistgħux ikampaw. Qed isibu diffikultà biex ikampaw. Din il-grafika hawnhekk min-naħa l-oħra turi wkoll riżultat. Dawn huma households u daw bdew jaraw il-raġunijiet għala in-nies jixtiequ jadottaw cashless system, jiġifieri sistema mingħajr flus cash. U li huwa importanti li wieħed jara f'dan il-kontest huwa illi nofs dawk li rrispondu rappreżentanti tal-popolazzjoni qalu li ma jikkonsidrawx jagħmlu making use of a cashless payment system. Ġifieri nofs il-popolazzjoni qed tgħid laqqas biss jikkonsidraw jagħmlu użu minn cashless system. U din m'għandix taqsam issa mal-anzjani, din hija is-sample sieħ, rappreżentant tal-popolazzjoni. Is-sena l-oħra l-Kommissjoni wkoll ippubblikat dan rapport b'rakkomandazzjonijiet li qed tagħmel il-Digital Finance bħala xi ħaġa imperattiva li qed tara li ħajkollha benefiċċji kbar għall-ekonomija. Li qed intaraw hemmhekk hija quote diretta minn dan il-ktieb. Jiġifieri dawn x'qed jgħidu? Qed jgħidu li the Commission is ready to help fund financial literacy programs focusing on digitalization to be implemented by member states. Jiġifieri din l-istrateġija kollha min-naħa tal-Unjoni Ewropea dak kull huma qegħdin jgħidu biex kif se jbijgħuha din lin-nies biex tiġi adottata biex in-nies ikunu jistgħu jagħmlu użu huwa through setting up financial literacy programs immexxija mill-pajjiżi infushom. Però m'hemm l-ebda għalmenu jien ma stajt insib l-ebda referenza jew indikazzjoni għal kif gruppi vulnerabbli bħall-elderly, bħal nies li għandhom ċertat, ħajjiġu mill-qwa. Kif dawn se ħajjibqa' jkollhom aċċess għall-finanzi, għall-informazzjoni dwar il-finanzi. Naħseb ħafna li għandhom ċertità u kellhom meta feftu il-kont il-bank kellhom is-savings book. Illum dak osfor. Jekk m'għandekx it-24/7 l-internet banking huwa diffiċli biex issib. Tkun taf il-movimenti fil-cash tiegħek, kemm ġejt iċċarġajt bank fees, x'daħallek fil-bank, x'ħareġ mill-credit cards. Diffiċli għalina naħseb wara l xi ħadd illi ma huwa mdorri ilu mdorri hekk. Allura il-mistoqsija hi tajjeb ovvjament illi jkun hemm financial literacy programs biex inti dawn is-servizzi kulħadd ikun jaf kif jużhom, etc. Imma dawk illi qegħdin f'sitwazzjoni fejn dan kompletament għalih. X'ħan nagħmlu għalihom? Il-banek kif se jilħqu il-dawn il-klijenti li kienu lejali għal dan iż-żmien kollu biex ikomplu ikollhom is-serħan tal-moħħ dwar it-tfaddil tagħhom. Feta fejn nibdew inħossuna iktar vulnerabbli. U allura nibda din il-mistoqsija. Qegħdin nagħtu każ ta' jekk humiex qegħdin jingħataw il-priorità li għandhom jingħataw l-anzjani biex ikomplu jgawdu serenità li jafu li għandhom aċċess għal flus b'ċerta faċilità, b'ċerta faċilità. Qegħdin niżviluppaw dawn is-servizzi b'kunċett ta' universal design, jiġifieri illi jkunu ddiżinjati b'tali mod
li kulħadd ikollu aċċess għalihom irrispettivament tal-kapaċità tagħhom, x'hawnhekk vera llum qegħdin niffukaw fuq l-elderly. Però hemm gruppi oħra vulnerabbli illi wkoll ikollhom ċerta diffikultajiet. U forse qed nuża naqra kelma jibsa hawnhekk meta qiegħed nistaqsi din forma ta' diskriminazzjoni, però nżommu f'moħħna illi l-età hija waħda mill-karatteristiċi li tista' tikkrea diskriminazzjoni. U diskriminazzjoni mhux għax wieħed irid jiddiskrimina, illi imma minħabba illi ma jagħtix konoxxenza tal-bżonnijiet speċifiċi ta' dan il-grupp u gruppi bħalu jispiċċaw ma jkollhomx l-istess aċċess bħal ħadd ieħor. U fuq dan l-ispunt indur fuqek Mary u nistaqsik. Id-drittijiet għal persuni ta' età matura. Taħseb illi qed jiġu protetti dan l-iżvilupp f'din il-ġirja biex insiru iktar effiċjenti, iktar effettivi, nagħmlu profitti iktar. Qed inħalluhom lura lill-anzjani? Nixtieq ngħid illi għada l-ewwel ta' Ottubru hija l-International Day of Older Persons. U kombinazzjoni għadha din l-International Day of Older Persons ġiet stabilita fil-United Nations General Assembly ta' Deċembru tal-1990. U kombinazzjoni it-tema magħżula għal din is-sena kienet biex jikkommemoraw din il-ġurnata kienet Digital Equity for All Ages. Lan huwa biex innoħolqu iżjed awareness fuq l-importanza tal-inklużjoni diġitali għal kulħadd li żjed għal persuni akbar fl-età, tieħu in konsiderazzjoni imma l-istat tal-persuna u l-potenzjal ta' kull persuna. Barra minn hekk hija ġurnata li fija rridu noħolqu iżjed għarfien fuq il-problemi li jiltaqgħu magħhom l-anzjani u il-challenges li jkollhom. Veru li il-digitalization kibret ħafna u qed tavvanza passi maġla ħafna li anki nies li kultant għandhom għarfien diġitali jisibuha diffiċli biex ilaħqu magħhom. Issa rigward diskriminazzjoni, meta persuna akbar fl-età ikollha aċċess għal finanzi, nagħmlu persuna għandha l-ewwel nett importanti li jkollhom kont il-bank. Meta persuna għandha aċċess għal kont il-bank, tista' tagħmel ħlas, tista' tiġibed u bekk tippjana il-finanzi tagħha kif se tużhom għal pagamenti li jkollha bżonn. Però meta inti m'għandekx jekk aħna ħanneħħu il-sistema, il-metodu li jkun hemm din il-face to face interaction mal-banek. Jekk il-banek ħajdi jaqilbu kollox bis-sistema diġitali. Persuni akbar fl-età, kif ħajkomplu li m'għandhomx għarfien digital, m'għandhomx digital literacy, kif ħajkomplu? Għandna anzjani li jafu ftit, però mhux kulħadd, hawn min inqas biss għandu laptop, hawn min inqas biss għandu tablet jew smartphone u qatt ma uża s-sistema tat-teknoloġija. Għandna oħrajn li forsi jekk jgħinuhom ħajużaw it-teknoloġija, però għandna anzjani li s-sistema tat-teknoloġija ma użawha qatt u għal dawn huwa diffiċli jekk inti ħataqtaħħom kompletament barra billi tgħidilhom illi bil-fors iridu nużaw is-sistema diġitali. Hawn nies illi biex jużaw
il-banek jew biex ikunu jafu x'għandhom il-bank jew biex jagħmlu xi transazzjoni jgħinu jgħidu lil xi ħadd minn tal-familja jew kultant anke ħbieb biex jgħinuhom biex jussaw is-sistema diġitali, però din meta inti tagħti informazzjoni dwar il-bank account tiegħek u dal-affarijiet, jekk forsi jiena nafda lil uliedi u jiena m'iniex kapaċi nagħmilha jien u nafda lil uliedi, mhux is-sistema mhix tajba għal kulħadd għax hawn min nies illi m'għandhomx dak they do not have, it's not appropriate for everybody għax hawn tista' toħloq lok għal iżjed abbuż finanzjarju minn nies li suppost qegħdin jieħdu ħsiebhom. U din nafu li hija realtà li tiġri fejn rajna nies jiġibdu ammonti fejn kellna nies jiġibdu ammonti sostanzjali ripetutament ta' flus, forging anki il-signature. Jiġifieri rridu noqogħdu attenti, aħna noħolqu iżjed awareness fuq dan l-affarijiet, imma l-anzjan li jipruvu f'din is-sitwazzjoni fejn ma għandu l-ħadd min jgħinu. Lejn min ħajdu jekk mhux lejn il-bank. Il-bank għandu jkun, jien naħseb m'għandux ikun hemm diskriminazzjoni, għandu jkun hemm irridu ngħinu lill-anzjani u dawk in-nies kollha vulnerabbli li ma jistgħux jagħmlu użu mill-mezzi diġitali. U meta qegħdin ngħidu nies vulnerabbli mhux bil-fors ikunu anzjani, għax għandna anzjani li huma digitally literate, imma hemm anzjani oħrajn u kultant anke mhux anzjani li minħabba kultant problemi ta' saħħa, visual impairments u anki kultant anki cognitive impairments li mhux bil-fors tiġri f'pazjenti f'nies akbar fl-età, illi jisibuha diffiċli jew ma jkunx jistgħu jagħmlu użu mill-laptop, mill-smartphone, whatever, għax l-affarijiet jarawhom żgħar, ma jkunux jistgħu jarawhom. Jiġifieri mhux bil-fors għax ma tkunx digital literate, ma tkunx tista' tuża dan is-sistema, jista' jkun minħabba problemi oħrajn, problemi fiżiċi u problemi kultant anke mentali. Jiġifieri rridu naħsbu f'kulħadd u m'għandniex niddiskriminaw kontra ħadd. Il-banek, l-istituzzjonijiet finanzjarji għandhom ikunu considerate, għandhom jaraw illi din il-problema tal-anzjani u tan-nies li mhumiex kapaċi jikkontrollaw il-finanzi tagħhom mezzi diġitali għandhom jaraw illi jtuhom l-għajnuna kollha possibbli. Waħda lill-banek u face-to-face transactions jibqgħu għaddejjin, jibqgħu miftuħin, jkun hemm aċċess għall-anzjani. U jgħinuhom anki fejn ikun hemm problemi fejn ma jkunux jistgħu jaċċessaw. Nafu li l-anzjani akbar fl-età kemm toħloq ansjetà meta inti m'intix kapaċi tamministra l-finanzi tiegħek u anki l-fatt li inti kapaċi tamministra l-finanzi tiegħek u ma jkollok bżonn ħatejn l-anzjani jikbru iżjed b'awtonomija u indipendenza u anki dinjità. Ekku. Grazzi Mary. Victor, dan li qed issemmi Mary forsi minn perspettiva konċettwali biex ngħidlek. Membri fil-sessjoni pensjonanti tagħkom x'tip ta' problemi jirreferulkom f'dan ir-rigward? Allora, rridu ntilqu mill-saying Ingliża illi jgħidlek you can take your horse to water but you can't force him to drink. U minn hemm irridu nitilqu. Sfortunatament għandna ċertu banek illi jisom qablu din il-ċisima u għedin b'xi mod jew ieħor jġalu l-klijenti anzjani tagħhom jusaw it-teknoloġija. Meta t-teknoloġija għadha ma qabditx jew żviluppat tali proċess illi qiegħda user friendly illi sa jnifhem li l-banek għandhom problema
fejn tidħol security and user friendliness, idu jżommu bilanċ. Però irridu nagħmlu t-teknoloġija għadha ma timmimikjax biex ngħidu il-proċess illi klient anzjan mar qudiem kaxxir, mar qudiem teller u taqdih lill-ATM kif jaqdih teller. U nemmen li għadha pirata għatu kraw it-teknoloġija anke permezz tal-artificial intelligence li jkollok ATM li tagħmel face recognition u tkun kapaċi transazzjoni ma' anzjan simili kif jitransazzja teller. Però kif għatlek għadha ma waselniex. Issa jiena rajt ċertu statistika illi preżentajt ilna fil-presentation u qed nara kontradizzjoni bejn high usage of cash u jidher ċar li cash is here to stay. U transazzjoni u percentax qoli ta' min juża debit u kreditar. U kif qalet Rivella ta' qabli, l-speaker ta' qabli. Hemm kontradizzjoni għax jidher ċar illi ċertu anzjani, u qed titkellmu anzjani avvanzati fl-età. X'eftax daw u għandek każijiet anke ġew riportati l-qorti illi jew għafdaw xi ħadd tal-familja bil-pin number tad-debit card tagħhom u tal-credit card tagħhom. Jew saħansitra xi carrier. U ovvjament qed isiru l-abbużi u dawn ġew irrapportati fil-medja għax meta għandek anzjan ta' 85 sena tista' mhux ittieħ literature u tipprova tedukah, imma jekk dawn m'hemmx dik l-aptitude, dik il-ħerqa anzjan ta' 85 sena biex juża t-teknoloġija kif għatta qabel, you can take a horse to water, but you can't force it to drink. U x'qed jirrikorru? Qed jirrikorru probabbilment biex jew xi ħadd tal-familja, jew xi ħadd saħansitra stranġir xi kere bil-pin number tagħhom. U dak il-periklu li frisk of fraud qed jikber. U dan huwa fatt. Jiġifieri, issa u x'miżuri oħra jieħdu l-branches, il-banek biex iġalu il-klient anzjan juża il-teknoloġija. Rajna, per eżempju, ċertu banek is-servizzi ta' teller ta' sibt ma jkunx hemm. Rajna banek illi saħansitra naqsu l-branches. Issa nista' never illi mhux bil-fors huwa feasible illi ċertu branch ħalli miftuħ, imma laqqas daħħal il-mobile kiosks, mobile dana units illi jista' jmorru f'ċertu postijiet. Alright, forsi jagħmlu satejn tlieta. Alright, u mbagħad immorru f'post ieħor għax forsi mhumiex cost effective li jkollok branch miftuħ hemmhekk Monday to Friday jew Monday to Sunday. Jiġifieri daw il-measures restrittivi minn banda l-oħra tinsemmi li hawn bank illi l-anzjani meta jiġu quddiem il-bank sal-ewwel siegħa jaqabżuhom il-kju. U hekk għandu jkun għax li jkollok anzjan sa tgħid tlieta ġu mhuwiex naħseb mod kif titra daw il-klijenti anzjani. Jiġifieri x'qed tipprova ngħid hawnhekk. Sakemm it-teknoloġija ma tiżviluppax biżżejjed illi tkun user friendly għall-anzjani m'għandniex nagħmlu dan miżuri ristrettivi. Alright, biex il-klient kważi ngħidulu itlaq minn magħna ħin u mur bank ieħor. Għax ċertu banek jisu din l-approach qed jieħdu, hemm min jgħid li dak jmur għall-80/20 rule li ġifieri li 80% of my profits come from 20% of my customers. U naf ma ta' 20% mhumiex l-anzjani. Mela allura fl-opinjoni tiegħi il-konklużjoni għandha tkun illi sakemm it-teknoloġija permezz tal-AI ma tiżviluppax biżżejjed. Alright, illi dak li jkun jista' jinqeda b'mod diġitali, però very user friendly. Illi kważi għandek teller, alright, bħal manna llum, m'għandniex noħorġu miżuri ristrettivi, alright, anzi inċentivi biex dan il-klijenti li wara kollox dak kollha jiftaħru dal-banek se jinġem is-settur bankarju mill-corporate social responsibility. U charity begins at home mal-klijenti tiegħek. Allura ġifieri l-konklużjoni tiegħi qabel it-teknoloġija tavvanza tal-imut li jkunu very user friendly u secure m'għandniex inġallu klijenti anzjani tagħna bil-fors jew jitilqu mill-bank u jsibu bank ieħor, alright jew saħansitra bil-riskju li jagħtu ċertu personal information tagħhom lil terzi persuni bir-risk illi jkun hemm frodi. Thank you, Victor. Dawn il-problemi li nisimgħu bihom fil-mezzi tax-xahar anki għajdunna personali forsi missejnihom bidejna personali.
naħseb jiena ikun korrett li ngħid Cynthia li il-policy ġenerali tidher li fejn aħna lill-anzjani kemm jista' jkun iżommuhom fil-komunità li jibqgħu jgħixu b'mod sħiħ kemm jista' jkun indipendenti. Dan l-aspett jiġifieri ta' li jisom qegħdin jitilfu l-awtonomija tagħhom biex jimmaneġġjaw flushom kif qegħdin nisimgħu. Kemm tħossuh meta intkom toħorġu taħdmu mal-anzjani fil-komunità? X'tip ta' osservazzjonijiet isiru, x'tip ta' diffikultajiet jgħidulkom? Inti kif qalu ta' qabli hemm ħafna persuni anzjani, però mhux biss li ma jużawx it-teknoloġija, ġifieri biss għandek 50% ta' dawk li huma bi 65 sena sa 74 sena li qatt ma użaw it-teknoloġija, qatt ma użaw l-internet. Issa ħafna mir-raġuni anke li dawn l-anzjani ma jużawx hija minn biża' sempliċement li tuża l-internet. Aħseb u wara meta jiġi għas-servizz ta' transazzjonijiet finanzjarji. Ġifieri għax inti għandek aktar biża' li ħatamel xi ħaġa ħażina li ħatitlef xi flus, forsi ħaċċaqlaq. Ġifieri hemm inqas ċans li daw il-persuni ħajjużaw it-teknoloġija biex jagħmlu daw il-financial management tagħhom. Naħseb Victor u Mary tnejn li huma qajmu punt importanti ħafna f'dak li għandu x'jaqsam ir-riskju ta' abbuż. Jekk jiena m'iniex kapaċi nużah jiena u qed tissemmew li l-branċi salqu malek jien għandi diffikultà ta' mobilità. Kif ħammur il-bank jekk il-bank tal-lokalità tiegħi jagħlaq? Kif nagħmel ċertu affarijiet jekk hemm queue ma jispiċċax ma nistax indum fuq saqajja nistenna f'dak il-queue. U jidħlu allura riskju li mela jiena ħajkolli niddependi minn ħadd ieħor biex forsi jgħinni ħanżidu r-riskju ta' abbuż għax nafu li ħafna mill-abbużi anke finanzjarji sfortunatament isir minn persuni li l-persuna tafda, ħafna drabi anke familjari, u ħannaqsu l-indipendenza tal-persuna fl-aspett finanzjarju. Issa kif qed tajjeb inti Mario, aħna dejjem nisħu kemm importanti li l-persuna niffaċilitawha biex tkun indipendenti fil-komunità u tkun tista' tagħmel dak kollu li għandha bżonn, però l-aspett finanzjarju fil-ħajja indipendenti huwa importanti ħafna x'hekk inti ma tafx kemm għandek dħul, ma tafx kemm fadallek flus, ma tistax tagħmel tħallas ċertu kontijiet online pereżempju, hemmhekk ħajidħlu diffikultajiet biex il-persuna tkompli tkampa fid-dar tagħha u anke ħafna ansjetajiet. Għax nafu li daw ċertu persuni li diġà jkollhom diversi diffikultajiet f'ħajjithom, diġà jkollhom ammont ta' ansjetà fuq diversi affarijiet, taħseb warek ħanżidulhom dawn l-issues fuq l-aspett finanzjarju. Naħseb xi ħaġa li hija importanti ħafna li Victor pereżempju semmija li jkun hemm iktar l-użu tal-internet ikun iżjed user friendly. U forsi naħseb mill-bank nistgħu nagħmlu naqra iktar effort biex anke l-customer service jekk dak li jkun ċempel jista' jkun daqsxejn iktar user friendly mal-persuni li jista' jgwidhom aħjar. Naf li jidħlu ħafna issues ta' sigurtà. Ġifieri ovvjament mhux wieħed bl-eċċezzjoni tal-ieħor. Imma li daw l-anzjani ma nistgħux naqtawhom barra sempliċement għax mhumiex kapaċi jużaw l-internet. Speċjalment għax ovvjament l-użu tal-internet jonqos iktar mal-persuna tikber fl-età. Ġifieri għandek il-persuni li huma l fuq minn 80 sena għal kemm tkun iktar diffiċli. Ġifieri naħseb dawk huma issues li kollha niltaqgħu magħhom fil-komunità. U dan il-punt għalhekk qabel għamilt dik biex ngħidlek l-ispjega dwar l-istatistika li ppreżentajna u l-age brackets għax minn 55 il fuq hemm gap kbira ta' x'jista' jkun il-knowledge. Kif qed tgħid sewwa inti iktar ma bniedem jikber fl-età, iktar m'għandu età,
iktar kellu exposure għal tip ta' teknoloġija, allura issa qiegħed jiġi f'din is-sitwazzjoni fejn ma jkunx jista' jaċċessa dawn is-servizzi. Carol, il-banek, ovvjament, sissa tkellimna u għadna x'inhuma l-problemi li qegħdin niffaċċjaw, però rajna wkoll li ċerta passi ħadu l-banek. X'qed jagħmlu l-banek dar rigward? Jirrekonoxxu l-banek in ġenerali li din hija issue soċjali, hemm motivazzjoni biex tiġi indirizzata din il-problema illi wkoll taf toħloq peace minħabba l-possibilità ta' abbuż. Grazzi Mario. L-għonet grazzi tal-istudentni għal-parteċipa dan il-webinar. Għannom ovvjament tal-membri tagħna. Ara, jiena da diskors ovvjament inna nisimgħu u hemm raġunijiet partikolari u raġunijiet partikolari sfortunatament jagħmlu is-sitwazzjoni dejjem iżjed komplessa. Il-bniedem kulħadd minna jipprova jissimplifika l-affarijiet u kultant tajjeb jew ħażin nipprovaw nissimplifikaw l-affarijiet billi nifokaw fuq sors wieħed tal-problema. U allura il-problema tiġi jew bajda jew sewda, mentri kif jaf kulħadd il-ħajja hija sfumatura ta' bejn l-abjad u l-isfel. Aħna bħala s-settur bankarju qatt ma pretendejna li konna perfetti. U anki jekk inkunu perfetti, dejjem se jkollok xi ħadd illi se jgerger u bir-raġun illi qed jitħalla barra. Però jiena kemm li fl-assoċjazzjoni u qabel, ġifieri da xogħol ma bedix meta ġojna jien l-assoċjazzjoni, meta ferm qabel, konoxxenza ta' din ħaġa kien hemm. Però wieħed irid japprezza wkoll li bħalissa forsi ċertu feedback negattiv li nirċievu, ċertu ħansejħulu li hu gergir li kultant huwa ġustifikat għamluha ċara. Huwa frott ta' dak li qed ngħidu bħalissa jiena bħala perfect storm f'Malta, u mhux Malta biss. Inqala kollox, inqala l-oversight regolatorju intensifikat minħabba l-kriżi finanzjarja. Inqala il-COVID-19, inqalaw issues ovvjament li riflettu u l-sfortunatament speċjalna bħala pajjiż bħala Grey List. Hemm aspetti ta' kompetizzjoni, cutthroat competition mhux biss internament għax minħabba kif jaf kulħadd ir-rati tal-interess naqsu ħafna diffiċli kultant biex ikollok prodotti illi jattiraw iżjed il-depositanti. Fl-istess ħin on the asset side, meta il-banek jiġu biex jisilfu minħabba COVID u fatturi oħrajn ukoll kultant problematika, jiġifieri bħalissa qegħdin f'dan perfect storm. Issa, però minħabba ċertu aspetti xorta il-membri by and large u għawek il-najdu by and large il-kellima ta' qabel aċċennaw għalija. Ovvjament, il-banek mhumiex eterogeni anki f'settur żgħar bħal tagħna fejn għandek bażikament 6 banek dawk li ngħidulhom high street banks, dawk li aħna nibbankjaw li għandhom il-branch network, etc. Għandna 6 minnhom daw fil-kuntest lokali. Dawn il-banek għalkemm huma 6 u huma iffokati fuq is-settur lokali,
issib ħafna eteroġenità. M'hemmx wieħed bħal ieħor meta tara fid-dettalji, anki fl-operat tagħhom, anki kif jaffeċċaw il-klijenti tagħhom, il-customer care tagħhom. Ovvjament dawn huma eteroġeni għax huma kumpaniji separati. They are companies and they are there l-iskop tagħhom at the end of the day bħal kull kumpanija privata oħra li qed topera fis-settur, fil-business biex tagħmel profit ta' shareholders. Però jiena ħobb ngħidha li tajjeb jew ħażin. Għall-banek mhumiex organizzazzjonijiet soċjali, però serħu moħħkom li għandhom kuxjenza soċjali, għalkemm forsi bniedem ikun daqsxejn xettiku fuq din ħaġa, però rest assured. U uħud minnhom, u semmit minn għalija minn Sur Karaki, hemm membri li forsi huma daqsxejn iżjed viċin ma' dak il-cohort li qed nitkellmu fuq illum, anzjani u anki nies vulnerabbli. Jiġifieri u ippruvaw jagħmlu għalkemm ma nistgħux inżommu sfortunatament il-pass tal-progress. Aħna nixtiequ bħala umani li nżommu il-pass tal-progress. Nixtiequ ħajja nostalġika kif konna sempliċi kif konna ngħixu, però fl-istessin irridu kull creature comfort illi għandna llum. Fl-istessin irridu nqas stress, però tajjeb illi aħna ikonna l-opportunitajiet illi naħdmu kulħadd kif jixtieq u jaqla l-flus kif huwa dovut. Aħna min-naħa tagħna mal-membri bdejna proċess li anki nisimgħu daqsxejn viva voce. Uħud mill-banek tagħna għamluha diġà. It-targetjaw ċertu assoċjazzjonijiet. Aħna nagħtu każ f'nofs is-sajf li għadda, intqajna mal-Assoċjazzjoni ta' Pensjonanti. Kellna meeting interessanti ħafna, għax ovvjament smajna viva voce ċertu issues illi l-anzjani iddejjaw. U naf fiċ-ċert illi ċertu membri ħadu ċertu azzjonijiet biex jipprovaw fil-kuntest ta' dak li qed ngħidu llum, illi inti tibqa' tiżviluppa, li tibqa' tadotta t-teknoloġiji. Għaliex? Għax qed tiġi sforzat mis-suq. Din mhux xi ħaġa illi kapriċċjożament xi bank jista' jgħid ħammur għal sitwazzjoni arkajika u mmur lura għal kif kont 30 sen ilu. Però l-argument hawnhekk Keril huwa ippermettili huwa naqra differenti. Hawnhekk ħadd mu qiegħed jgħid li l-iżvilupp għandu jiġi imwaqqaf u mmorru lura għas-sittinijiet. Hawnhekk li qegħdin ngħidu huwa l-iżvilupp irid isiru kif qed tgħid sew inti, il-pressures tas-suq huma li huma, irridu nkomplu niżviluppaw is-servizzi tagħna kif jirrikjedi s-suq, però fl-istess ħin waqt li aħna qegħdin niddiżinjaw dawn is-servizzi, qegħdin naħsbu f'min ma jistax jużhom l-istess mod tal-popolazzjoni l-oħra. Jiġifieri 15% tal-popolazzjoni li għandha diffikultà ħanħalluha barra jekk bank għandu pressjoni fuq il-profitti tiegħu u jrid jagħlaq il-branches. X'ħoloq biex jikompli jservi il-dawn il-pensjonanti illi kienu lejali miegħu għal 30-40 sena. X'inhu huma s-sistemi illi jinħolqu meta saru dawn il-passi? Meta aħna qegħdin nitkellmu fuq servizzi diġitali, qegħdin naħsbu allura li nikkrejaw sistemi parallel biex dawk li ma jistgħux jużaw dawn is-sistemi jikomplu jistgħu jkollhom l-istess aċċess. U jiena din il-problema, all right, nixtieq li nitfgħu del fuqha għax anki b'dak li ħareġ il-Kummissjoni Ewropea u għalhekk daħħalta f'dik il-preżentazzjoni qasira tal-bidu, jidher illi kull ma aħna se niffukaw huwa fuq digital literacy programs mod ġenerali
U mhux kif aħna, kif jiġifieri kif se nużaw dil-app, kif se nużaw l-internet banking, kif se nużaw kwalunkwe servizz li forsi jiġi żviluppat matul iż-żminijiet li ġejjin, li għandhom jiġu żviluppati ta' imma il-dawk li huma vulnerabbli u ma jistgħux jużawhom daw. X'ħan nagħmlu għalihom? Jina, sur kassa li permettili, naf li m'intux tarawni, nispra li tisimgħuni. Jina naħseb waħda punt importanti illi forsi mhux qiegħdaw rappreżentant għamlu fid-diskussjoni hija r-regolatur. Għax appuntu kif tajtin sur kassa, regolatur għandu jgħana li l-klijenti kollha ta' dak il-bank qegħdin jinqdew mhux immur għandek hawn isru gabaretta vera tippreżenta l-bank. Imma regolatur x'inhu jagħmel biex jiżgura illi l-klijenti kollha, speċjalment il-klijenti anzjani, qegħdin jinqdew mill-bank, dak li l-klijenti li jilhom lejali li l-bank 30-50 sena. Ġifieri u ma jdanx jidher illi il-regolatur qed jagħmel il-parti tiegħu ħana jgħidlek. Jista' jkun ukoll għax il-policy li hemm, però ma naħsibx illi hija sempliċi daqshekk, illi forsi hemm preferenza lejn self-regulation. U jiena wkoll favur li jkun hemm self-regulation, imma sfortunatament meta niġu għal pressjoni tal-profitti u kulħadd għandu din il-pressjoni. Mela allura issa thinking outside the box, how are we going to kif ħaħna ħajr nexxilna noħolqu mod channel għal dawn li huma vulnerabbli. Dak jiena naħseb illi. Il-punt tara, l-ewwel nett Sur Karaċi semma punt u naħseb punt importanti. Għalkemm jiena ovvjament ma nistax nitkellem għar-regolatur. Naf li r-regolatur għandu funzjoni barra dak li jistejja prudential supervision, ġifieri qed jara l-sodezza tal-bank tal-banek u l-istituzzjonijiet l-oħra finanzjarji jibqgħu sodi biex il-flus tad-depożitanti ma jkunux iperikolati, ta' kan jissejjaħ bħala prudential supervision. Għandu kol funzjoni li jissejjaħ conduct supervision, iġifieri. Inti meta qed tagħmel it-transazzjonijiet mal-klijenti tiegħek, qed tagħmilhom kif suppost, qed tagħmilhom fl-interess tagħhom, qed tagħmilhom mod inklużiv, jiġifieri hemmhekk ukoll u jiena nista' ngħid għax il-membri tagħna ovvjament jitkellmu illi kultant żmien ikollhom viżitaw on-site inspection minn supervisors tal-MFSA li huma speċjalizzati in contact supervision. U jkun hemm ukoll ċertu obbligazzjonijiet u ċertu requirements li l-MFSA tagħmel fuq l-istituzzjonijiet li meta jkunu jinsabu li jkun hemm xi shortcomings dak li jagħmlu. Aħna min-naħa tagħna wieħed jista' jipproponi ħafna affarijiet Mario, inti semmejt sistemi paralleli. Is-sistemi jiswew il-flus però. Mhux li taqbad u tagħmel l-affarijiet you just plug in and play, tittara il-client base tiegħek, tittara di s-set rendilek, u tittara wkoll adapitada kif tinbidel. Jiġifieri Karel, inti li l-argument tiegħek hu illi jekk inti m'għandek jekk inti niġu lura għal dak illi qal Victor, it-2080 rule. Mela jekk dawn il-15% tal-popolazzjoni mhumiex irendulek profitt, mela allura nħallihom barra. Dak huwa l-argument jekk aħna allura ħanħarsu lejha b'dan il-mod, għax inti tkellim dwar il-kuxjenza soċjali tal-banek, u nemmen illi jagħmlu ħafna ġid il-banek fl-aspett soċjali, però x'inhuma speċifikament l-azzjonijiet li ttieħdu versu l-anzjani f'dan ir-rigward. Pereżempju, ingħalqu l-banek, x'ittieħdu x'passi ħadu dawk il-banek li għalqu l-branches. Biex Mario, ippermettili. Jiena l-ewwel nett ma għadx illi għax hemm settur mhux profittibbli armih, dak ma kienx il-punt. Il-punt huwa illi bħal kollox fid-dinja, f'istituzzjoni kompetittiva,
trid tanalizza kollox. And you have to manage expectations. Għax l-expectations fuq il-banek oħroġ il-ħaġeb huma fenomenali. Kieku kellna l-istess expectations fuq istituzzjonijiet oħra u anki fuq aspetti oħra ta' soċjetà tagħna in ġenerali qed ngħid bħala bnedmin issa, mhux biss lokalment, naħseb illi d-dinja tkun post aħjar if we challenge all aspects of our society to the same extent that we challenge banks. But having said this, jiena ma nistax nitkellem x'ngħidlek x'għamel il-BOV, l-HSBC, l-APS u etc. bħala passi, jiena nista' ngħidlek in ġenerali. U naf fiċ-ċert għax jiena tkellimt mal-membri tagħna u tawni rendi kont u qaluli aħna għamilna ċertu passi, aħna nagħtu każ is-semmit membru kellu għandu ħinijiet partikolari għall-anzjani. Membri oħrajn illi għandhom helplines speċifikament għall-anzjani jgħinuhom. Membru ieħor għalli aħna meta naraw xi ħadd hija fil-queue għall-ATM u forsi għandu problemi, noħorġu ngħinuhom u nipprovaw nuruhom. Jiena naħseb il-prinċipji li qed iħadnu il-membri u semmew ukoll ħafna mill-kelliema llum. L-ewwel qed naħseb financial literacy u edukazzjoni hija fundamentali. Iva kif qal is-Sur Karaċi, you can take a horse to water but you can't make it drink. Dejjem ħajkollok percentage illi iktar ma jgħaddi żmien għal raġunijiet ovvji huwa jonqos, però dejjem qiegħed hemmhekk u dejjem se ssibu dak il-percentaġġ. U għalhekk importanti u l-outreach tal-membri sar ma kif għadna tramite l-MBA u anki individualment bħala membri ma ċertu cohorts illi semmejna. It-teknoloġija iva naqbel miegħek tista' tkun forsi daqsxejn user friendly, tista' tiġi tweak tal-imod illi tgħin daqsxejn iżjed l-anzjan, iva. U ngħidlek il-verità bħala MBA bdejna proċess internament. Ħalli naraw kif nistgħu il-membri noħorġu xi tip ta' direzzjoni u gwida sempliċi anke biex bniedem nagħtu każ juża ATM. Inaħħi daqsxejn il-biża tat-teknoloġija li hemm u teżisti, nammettuha u nafuha li. Hemm ħafna anzjani għandhom biża tat-teknoloġija li mhix ġustifikata, però min tista' tikkonvinċihom sfortunatament. U tipprova tgħinhom li dan mhux se jiġri xejn. Hekk ħaddilek il-kard l-ATM, ma ġara xejn. La se jiġu għalik il-pulizija, la se titlef il-flus, mhux se jiġifieri irridu nkunu daqsxejn iżjed aperti u forsi iżjed konoxxenti ta' dawn il-ħtiġijiet. U nammetti, there is room for improvement. I can't beat about the bush, all right? Għalkemm nerġa' ngħid, il-membri jafuhom dawn l-affarijiet u qed jippruvaw naslu. Semma punt ieħor lill-membri li huma konxji ħafna u hemm membri li għandhom il-policies interni, ngħidlek il-maġġoranza, financial abuse of the elderly. Financial abuse of the elderly, iva. Naħseb irridu però noħolqu iżjed konoxxenza fuq din ħaġa flimkien mal-awtoritajiet u naraw x'jista' jsir. Għax mhux faċli illi titfa' tipprova tidentifika financial abuse, mhix faċli. Kultant ovvjament ikun imma fil-maġġoranza assoluta ċertu nies naħseb ikunu iżjed stużi u kultant huwa diffiċli anke meta tiġi tikkonfronta mal-anzjan innifsu. Lejja ħassa kienet jgħinha kienet qed tgħinni dik qed tmur kull ġimgħa l-bank tiġbed lil flus u tihom li u dak tip ta' affarijiet. Jiġifieri jiena nixtieq inkun nista' ngħidlek speċifikament
kien il-membri xamlu, però xarajlek ma nistax minix fil-libertà li ngħid, għax ma nistax nagħmel reklama l-ebda membru, però in ġenerali nista' nassigurak li hemm konoxxenzi li ttieħdu passi fejn jkun hemm bżonn jittieħdu u li l-proċess mhuwiex wieħed komplut, lest daqshekk dan indassit huwa wieħed kontinwu. U se nkomplu bħala membri, nassigura lil kulħadd, se nkomplu bħala membri naħdmu biex kemm jista' jkun dawk li huma assolutament ma jridux jixorbu mill-ilma li tipprovdilhom, naraw kif jistgħu jiġu akkomodati. Thank you, Carol. Wasalna fadlinna 5 minuti biss minn dan il-webinar u nixtieq nisma' forsi minn Victor, Cynthia u Mary min-naħa tagħkom x'tixtiequ taraw li jsir biex din is-sitwazzjoni timpruvja. Fil-qasir ħan nisma' mit-tlieta li jintkom peress li. Li inkwetani hija Nibdajna? Ħadd kompli Mary, Victor. Jien li inkwetani li nies li assolutament m'għandhomx il-mezz u ma jistgħux imorru fiżikament il-bank jew forsi li m'għandhomx aċċess għal sistema diġitali, kif nistgħu ngħinuhom? Bil-fors, għax kif qed jgħid is-sur Gabarretta, nies li mhumiex kapaċi jużaw il-mezzi diġitali, aħna jiena nara li persuni akbar fl-età bil-fors iridu jinqdew mill-banek. Issa jekk il-banek qed jgħalqu il-branches hemm banek ewlenin li jgħalqu il-branches tagħhom, kif jistgħu persuni akbar fl-età li għandhom problema ta' mobilità, għandhom problema ta' visual impairment, kif jistgħu dawn jekk mhux ħajħallu xi ħadd ieħor minn tal-familja jew xi carer joħdilhom ħsieb il-finanzi tagħhom, kif jistgħu dawn immorru jinqdew? X'qegħdin nagħmlu biex dawn in-nies vulnerabbli ikunu jistgħu jinqdew? U jekk hemm veru helpline, jekk għax is-sur Gabarretta qal li hemm ċertu banek li għandhom helpline. Ma nistgħux nagħmlu iżjed għarfien fuq dan il-helpline li jeżisti dan il-helpline. Kien hemm żmien meta konna anke qed nitkellmu fuq mobile vans biex anzjani jkunu jistgħu jużaw li ma jkunux jistgħu immorru il-bot immorru f'dawn il-mobile vans li jkunu mxerdin madwar Malta postijiet fejn ikunu jistgħu jolqtu nies anzjani. Nistgħu naħdmu iżjed fuq dan l-affarijiet biex nies anzjani ma ninsewhomx ikunu jistgħu jinqdew bħal ħaddieħor. Thank you, Mary. Ħandur fuq Cynthia u nħalli għall-aħħar il-Victor. Ladies first, Victor. Carol semma diversi inizjattivi li kollha kemm huma pożittivi. Però naħseb li għalkemm huma sostituzzjonijiet differenti li jagħmlu l-policies tagħhom, naħseb għandu jkun hemm ċertu policies minimi li jagħmlu kull bank biex nies iktar vulnerabbli jiffaċilitawlhom il-proċess. U bl-ebda mod ngħidu kif qed l-ewwel inti li inżommu l-iżvilupp tat-teknoloġija tal-internet banking jew whatever, però li jkun hemm optional persuni li m'għandhomx dal-aċċess li jkunu jistgħu jinqdew xorta. Xi ħadd fiċ-chat semma li almenu l-ġenerazzjonijiet futuri ħajkunu iktar IT savvy. Naqbel, però x'ħanagħmlu għal dawk il-persuni illum li mhumiex IT savvy? U dawk ma nistgħux ninsewhom. U hemm perspettiva oħra ta' din, Cynthia, illi vera il-ġenerazzjoni li illum għandha 30 sena ħatkun hija IT savvy, però kif għadna qabel ukoll, iktar ma inti tikber u iktar ma forsi teknoloġiji ġodda jiġu fis-seħħ. Jafu wkoll jibqgħu lura, jiġifieri dejjem trid tagħmel catch up. Tajtlek klimek, sorry. La nikbru aħna ma jfissirx li ħankunu qegħdin naqbdu kaftu ta' kif ħajkun il-banking system dak iż-żmien. Dak iż-żmien forsi l-electronic wallet ikun embedded f'subajk u kull ma tagħmel tuża subajk biex da.
Pero Karol semma wkoll policies fuq abbuż u naħseb li dik hija priorità li jkun hemm policies across is-servizzi kollha li jkun hemm highlighted fejn jkun hemm abbuż, jista' jkun hemm loki ta' abbuż, forsi transactions li mhumiex normali jew il-persuna. Minux rajt filmat fuq Facebook fil-qasir. U kien hemm dal-anzjan qed tiddeskrivi għaliex imur il-bank u mhux online għax il-bank hemm xi ħadd li jafu, xi ħadd li jiltaqa' miegħu on a regular basis. U ħallini naħseb ħafna xed veru aħna mmorru isek meta tmur sikwiet fl-istess post isek tidra dik il-human relationship. U sfortunatament dik qed tinqata'. Allura ċertu fejn qabel l-anzjan kien imur il-bank u l-kaxxier ikun jafu, illum il-ġurnata tkun iktar diffiċli, allura naħseb policies relatati ma' abbuż huma iktar importanti. Thank you, Cynthia. Victor, l-aħħar kumment? L-appell tiegħi lis-Sur Gabarretta huwa li l-banek jikkollaboraw aktar bejniethom fejn jitlu senior citizens. Semmejt inizjattiva li bank illi dak li jkunu fil-kju fl-ewwel sija jiġu qabża, din tista' tiġi adottata faċilment minn banek oħrajn. Barra minn hekk, jiġifieri ġiet dawn ċertu standard practices jista' jiġu imwessana. Illum it-teknoloġija ttina l-faċilità li anke l-banek jistgħu jaqdu sa ċertu punt klijenti senior citizens ta' banek oħra, għax illum it-teknoloġija tippermetti dik. U għalhekk naħseb li wasal l-żmien li l-banek fejn jitlu senior citizens joffru aktar servizzi anke lil senior citizens ta' bank ieħor. Għaliex, għax at the end of the day, is-settur kollu ħalli jgwadanja, dak kull appell tiegħi li fejn tista' l-NBA tippuxja biex kun hemm aktar kollaborazzjoni bejn il-banek fejn jitlu s-senior citizens. Grazie. Thank you, Victor. Wasanna allura għal-tmim ta' dan il-webinar, jiena ma fadallix ħlief illi nirringrazzja lill-panelists, nibda b'Mary Vella, Cynthia, Formosa, Victor Karaki, u l-aħħar imma żgur mhux l-inqas il-Karol Gabarretta li llum kien naqra taħt pressjoni minni. Nirringrazzjakom kollha tal-parteċipazzjoni tagħkom. Mingħajr ma nqanqlu dawn id-dibattiti ma joħorġux ċerti idejat kif naħseb ħarġu wkoll biex aħna nkunu nistgħu nimxu l-qoddim. Grazzi lil kulħadd, nawguralkom il-komplement tal-ġurnata tajba. Grazie. Thank you. Thank you. Ciao.